Illum wara nofsinhar se jerġa' jiltaqa' l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi sabiex ikomplu jinstemaw aktar xhieda dwar loti tal-kuntratt tal-estensjoni tal-Power Station tad-Dellimara lill-kumpanija BWSC. Għall-ewwel darba l-bieraħ xehed l-aġent tal-BWSC Joseph Mizzi illi qal illi l-kuntrattur u sostenitur tal-Partit Nazzjonalista Zarem Vassallo illi tħallas il-miljuni minn kuntratti li b'kollox jammonta 210 miljun euro sabiex jibni il-Power Station ta' Dellimara intażel minn fuq il-Yellow Pages. Meta kien mistoqsi mill-Kumitat sabiex jippreżenta kopji tal-emails mibgħuta lil BWSC bejn l-2006 u l-2009, Joseph Mizzi qal illi l-kopji ta' dawn l-emails m'għadhomx għandu għaliex il-kompjuter ġarrab xi ħsarat. F'dawn l-emails Joe Mizzi kien qal lill-kumpanija BWSC illi biex tirbaħ il-kuntratt kien hemm bżonn illi jitkellmu ma' xi ħadd fil-għoli tal-ġerarkija politika. Il-Kabinet Grieg approva b'mod unanimu l-proposta tal-Prim Ministru George Papandreou sabiex jissejjaħ referendum u jkun il-poplu Grieg li jgħid jekk hu se jaċċetta l-pakkett ta' għajnuna finanzjarja mill-Unjoni Ewropea. F'messaġġ lill-Ministri tal-Gvern tiegħu il-Prim Ministru Grieg sostna li l-Gvern tiegħu mhux se jimplementa programm bil-forza iżda bil-kunsens tal-poplu. George Papandreou mistenni jiltaqa' mal-mexxejja Ewropej fi Franza qabel il-laqgħa tal-G20 li se ssir f'Cannes matul il-ġurnata tal-lum bl-iktar laqgħa mistennija tkun dik li se jkollu mal-President Franċiż Nicolas Sarkozy u l-Kanċiller Ġermaniż Angela Merkel. Fil-ġranet li ġejjin il-Pulizija se tieħu passi fil-qorti fil-konfront ta' impjegat ta' stabiliment f'Paċivil li kien involut f'allegata aggressjoni madwar 3 ġimgħat ilu. Il-ħadd li għadda ġie rapportat li dan il-ġuvni waqt li kien mat-tfajla tiegħu u sħabu safa aggredit minn bouncer. Iżda fi stqarrija maħruġa l-bieraħ flaxija, il-Pulizija qalu illi dak il-ħin stess meta ġew informati bil-każ huma akkumpanjaw lill-vittma flimkien mal-persuna l-oħra li kienet miegħu fl-istabbiliment indikat minnu stess, iżda dawn ma setgħux jarfu lill-aggressuri. Ir-riżulta li l-persuna propja li kellha l-argument mal-vittma ma kienx bouncer kif allegat mill-vittma, iżda l-Pulizija qalu li dan huwa impjegat li jiġbor it-tazzi fl-istess stabiliment. L-investiment li għamlet il-MEPA minn fondi pubbliċi sabiex jinbena l-Park and Ride fil-Florjana sfumaw fix-xejn għaliex dan il-parkeġġ issa mhuwiex jintuża minħabba l-prezzijiet għolien li qegħdin jintalbu. Fl-2007 l-MEPA kienet ħalset 580,000 euro mill-fond pubbliku tal-parkeġġ sabiex tiżviluppa il-Park and Ride tal-Florjana. Il-kellim laburista Rodrigo Galdes qal li n-nuqqas ta' pjanar u strateġija min-naħa tal-Gvern qed jissarfu f'impatt negattiv fuq il-poplu u fuq l-ambjent ta' madwar il-belt. Iżda llum minħabba tariffi għolien li qegħdin jintalbu dan l-investiment sfuma fix-xejn. Fuq medda ta' sentejn in-numru ta' tfal Maltin bi problemi ta' piż żejjed jew obeżità tela minn 25% għal 40%. Dan kien żvelat minn studju li sar f'Malta u Għawdex. F'dan l-istudju kien żvelat li f'Għawdex kien hemm aktar tfal piż żejjed milli f'Malta. Barra minn hekk l-inqas rata ta' tfal piż żejjed kienet fost dawk li ma jattendux skejjel tal-istat. Il-temp għal komplement tal-jum mistenni jkun pjuttost imsaħħab bix-xita kultant u bil-possibilità ta' xi ħalbiet tax-xita bir-rad f'xi nħawi. Il-viżibilità tajba minn barra f'xi ħalbiet tax-xita, ir-riħ ħafifa għal moderat mill-vant għal Grigal li jsir moderat għal ftit qawwi. Il-baħar ġeneralment moderat imbagħad baxx mill-vant. L-ogħla temperatura 22 grad Celsius, l-inqas 17 grad Celsius, indiċi terraġi UV 4.